Għax il-persuni b'diżabilità huma fil-qalba tal-politika tiegħu, il-Partit Nazzjonalista jrid li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech jara li dawn jibqgħu jgħixu fil-komunità li mdorrijin jgħixu fiha. Hekk qal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u kelliem għall-inklużjoni u l-kwalità tal-ħajja David Aġus matul konferenza tal-aħbarijiet li trattat l-estimi finanzjarji fil-qasam soċjali u kompla li kulħadd għandu japprezza kemm il-persuni b'diżabilità għandhom x'joffru lis-soċjetà tagħna. Il-persuni b'diżabilità jinsabu fil-qalba nett tal-politika tagħna bħala Partit Nazzjonalista. Huwa qasam li aħna bħala Partit Nazzjonalista intuh priorità u jeħtieġ li bħala pajjiż ukoll nagħmlu sforzi kbar oħra il-qudiem. David Aġus elenka diversi proposti li l-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta għal dan is-settur, partikolarment għax irid li l-persuni b'diżabilità ikunu involuti aktar fil-ħolqien tal-politika. Fost l-oħrajn qal li gvern ġdid nazzjonalista jippromovi l-inizjattivi li jtejbu l-ħajja ta' dawn il-persuni u ta' dawk qrib tagħhom. Barra minn hekk jara li jsiru proġetti biex titjib l-aċċessibilità kif ukoll li tingħata għajnuna personalizzata ħalli l-persuni b'diżabilità ikollhom irriedni f'idejhom u jibqgħu fil-komunità. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech jara li l-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità issir indipendenti għal kollox mill-Gvern iżda tirrispondi direttament lill-Parlament. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għall Politika Soċjali Claudette Buttigieg li tenniet l-importanza li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech ipoġġi lil bniedem fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Tkellmet ukoll dwar il-fatt li issa sirna nafu li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ingħata mijiet ta' eluf ta' euro f'konsulenza minn kuntratt skandaluż bħal ta' 3 starijiet pubbliċi. Żviluppi li juru wkoll kif il-Partit Laburista ma jistax jitkellem dwar ġustizzja soċjali meta Roberta Bela qed jażel li jibqa' marbut mal-iskandli. Il-Prim Ministru Roberta Bela, il-Prim Ministru tal-Kontinwità, ma jistax jaħares fajnejk li qed issegwina u fajnejn il-poplu u jgħidlu li dan il-budget kien wieħed soċjali li jaħseb fiż-żgħir u fil-batut meta fl-istess nifs għadu marbut b'kontratti vizzjati li minnhom l-iktar mexxej korrott tal-2019 Joseph Muscat u sħabu għadhom qed igawdu minn dħul ta' eluf jekk mhux miljuni ta' euro. Claudette Buttigieg qalet li l-budget li preżenta Roberta Bela kien proċess ta' travestija u daħ fil-wiċċ u mbagħad ikollok lil dawk li jċawċbu lill-gvern għax qed jieħdu l-fraq li jaqa' minn fuq il-mejda tal-politiċi laburisti. Min-naħa l-oħra Bela irid jifhem verament li hawn min qed ibati kawża tal-iskandli tal-gvern laburista. Għaldaqstant għandu jwaqqaf il-kuntratti ta' 3 starijiet pubbliċi u l-Electrogas fil-waqt li jara li l-flus minn dawn il-kuntratti skandalużi jitgawdew minn minnu fil-bżonn. Minnaħa tiegħu l-kellim tal-Partit Nazzjonalista għal ġlieda kontra l-faqar Ivan Bartolo qal li hemm bżonn ta' gvern responsabbli la darba l-gvern laburista falla milli jħossib is-settur soċjali. Gvern responsabbli iqassam ġustizzja u jgħinek u aħna preparati. U mhux ikrisrek bi prezzijiet ogħla, spejjeż u kontijiet li ma jagħmlux sens. Gvern responsabbli ipoġġi l-flus fil-but tan-nies u mhux jieħodhomlhom. Gvern responsabbli jgħin u mhux jafas fuq iż-żejr. Ivan Bartolo kompla li l-Partit Laburista olla lilu nnifsu dwar il-politika soċjali iżda spiċċa ħadd tiżbita kbira. Mhux tabxejn li fost il-poplu kollu qed tintilef il-fiduċja fl-awtorità ta' djar minħabba d-deċiżjonijiet żbaljati li ħadet. U kritika l-mod kif il-gvern irid jarbel lil min għandu bżonn il-housing soċjali u staqsek dan ifissirx li jrid jaqta' barra lil min verament ikollu bżonn. Dan meta l-Ministru tiġawiet li se jkun hemm units ta' housing da skemm hemm nies jistennew. Għaldaqstant id-Deputat Nazzjonalista qal li l-poplu ma jridx ikompli jisma' diskors ta' nofsajran inkella jara mġiba irresponsabbli mill-Ministru.